F'Malta għandna persuni li minħabba xi raġuni jew oħra m'għandhomx fejn jgħixu. Imma kemm reali din il-problema? Kif jispiċċaw bla saqaf u fejn jistgħu jirrikorru għall-għajnuna? Dejjem nittefa' fuq bank għalija l-kwiet u daqshekk. Fil-Malta kien hemm wieħed li ħalli l ġisġijiet għandu tindem u kien noqgħod taħla. Il-programm Realtajiet tal-lum il-ħamis 17 ta' Marzu jidħol fil-font ta' din il-problema. Realtajiet tal-lum miegħi Sintja Zerafa, il-ħamis fil-5:15 fil-għaxija fuq Radio RTK.